Il-każ tal-email kien sar magħruf għall-ewwel darba fil-pubbliku f'Diċembru li għadda meta kienet qed tinstema' kawża ta' libell li Edgar Gallia Kurmi għamel kontra l-editur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan. Fuq mistoqsijiet tal-avukat ta' Xavier Balzan, Dr. Tonja Bela, Edgar Gallia Kurmi kien ammetta li għadda lill-preżentatur tal-programm Bondi Plus, Lu Bondi, email privata u konfidenzjali illi terza persuna batlet il-Prim Ministru Lawrence Gonzi. L-email kienet mibgħuta lill-Prim Ministru minn Joe Side. Gallia Kurmi kien iġġustifika l-azzjoni tiegħu billi kien qal illi waqt li fl-email konfidenzjali li għadha lill Bondi, Joe Side faħħar lill-Prim Ministru fil-pubbliku mbagħad l-istess Side ikkritika lill-Prim Ministru. Fis-sigħat li għaddew dan il-każ tqajjem fil-Parlament. Id-deputat Laburista Joe Mizzi staqsa lill-Prim Ministru biex jgħid jekk japprovax dak li jagħmel Gallia Kurmi u jekk l-aġir tiegħu jikkostitwix ksur tal-artiklu 113 tal-Kodiċi Kriminali. Lawrence Gonzi wieġeb li dan il-każ ġie investigat mill-Kummissarju għall Protezzjoni tad-Dejta. Fil-fatt jirriżulta li l-Kummissarju għall Protezzjoni tad-Dejta mhux biss ma sab xejn ħażin fid-deċiżjoni ta' Edgar Gallia Kurmi illi għaddi lill Bondi email privata u konfidenzjali illi terza persuna bagħtet lill-Prim Ministru, anzi saħansitra stqarr li l-azzjoni ta' Gallia Kurmi hija ġustifikata. Il-Kummissarju għall Protezzjoni tad-Dejta ikkonkluda illi l-iżvelar tal-email min-naħa ta' Edgar Gallia Kurmi sar b'mod ġust biex jiddefendi ir-reputazzjoni tal-Prim Ministru. Dwar il-parti tal-mistoqsija jekk Gallia Kurmi kisirx artiklu 113 tal-Kodiċi Kriminali, fit-tweġiba tiegħu lil Joe Mizzi, Lawrence Gonzi ħarab milli jwieġeb u qal biss illi mhux il-kompitu tiegħu bħala Prim Ministru li jiddeċiedi jekk persuna kisritx il-liġi.